L-għada li l-Awditur Ġenerali ppubblika rapport li fih qal li l-General Workers Union tista' tkun qed tikser kundizzjonijiet b'rabta mal-użu tal-binja li għandha fil-Belt, l-Union spjegat mod ieħor. Fil-fatt il-General Workers Union fissret kif wara li fdiet iċ-ċens ta' din il-binja waqgħu il-kundizzjonijiet oriġinali fosthom li ma tistax tikri partijiet mill-post jekk ma jkollix iktar minn 50% f'isħma. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li jdur mal-fatt li parti mill-istess binja inkrit lil Arms Limited ukoll irrikonoxxa li wara li l-Union fdiet iċ-ċens is-sitwazzjoni ġiet inqas ċara, tant li qal li xi ħaġa bħal din tista' tkun deċiża bi proċedura legali. B'reazzjoni għal dan l-Union qalet li mxiet skont il-pariri li ħadet dwar il-liġi u l-effetti tal-fidi taċ-ċens. Hawn stqarret li l-pożizzjoni u l-azzjonijiet tagħha kienu skont il-liġi u huma xejn għajr eżerċizzju ta' dritt ta' proprjetà mogħtija mill-istess liġi. Fissret ukoll kif tat spjegazzjoni teknika dwar kif il-parir li ngħata lil Awditur Ġenerali jinjora prinċipji legali stabiliti minn ġurisprudenza tal-qrati Maltin, però qalet li sa issa l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għadu ma weġibx għal din l-ispjegazzjoni. Il-Gvern ukoll irreaġixxa għal dan ir-rapport u fisser kif innota pariri legali konfliġenti dwar il-pożizzjoni ta' dawn il-kirjiet. Għalhekk għadda r-rapport tal-Awditur Ġenerali lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex jagħti pariri legali kollha meħtieġa.